Meta tikber, jistgħu jibdew jgħidulek tixtieq issir teacher jew tabib, jew avukat dejjem rid tinsir jisni pulizija. Ix-xogħol tiegħek għalhekk huwa ridtu għax eventwalment inti meta tgħin dak li jkun, naħseb hija l-ikbar sodisfazzjon li mort id-dar il-qatt ferħan taf li inti xi ħadd dik il-ġurnata. Infatti inti anke kont ġejt rikonoxxut għal din il-ħidma tiegħek. Tgħidilna daqsxejn dwar dik l-esperjenza. Iva kku fl-2015 kont ġejt rikonoxxut bħala l-uffiċjal tas-sena, il-Police of the Year. Dan għaliex kont jaċċol ta' bil-lejl u ċemplu mill-control room fl-asfa l-imsida niftaħar li kien hemm karozza waqgħet il-baħar ġewwa l-imsida. Jien immediatament mas-surġent ħadna l-karozza morna fuq il-post, rajna ħafna kommozzjoni, nies jgħidu nies jikbu. Eventwalment kien hemm karozza ġol baħar mort fin-nofs ta' fejn kien hemm l-accident u nżajt mal-ewwel biss u eventwalment jiena ma tas-CPD ħriġna dal-persuna ħaj u salvajna l-ħajtu. U mbagħad ġejt rikonoxxut bħala l-Pulizija tas-sena. Fil-passat kont l-Asta San Ġiljan u mbagħad eventwalment ġejt trasferit ġol l-Isptar ta' Mater Dei. Fosthom kelli l-esperjenza fej kont xogħolta fil-għodu hawnhekk bħal kull darb'oħra u innotajt li kien hawn tifel li beda jgħajjat isabbat u der li ma kienx jgħid kombu tat-tifel. Dil-mara li kienu ta' barranija deret li kellha bżonn xi għajnuna minħabba li ġa kellha tarbija f'idejha u ma stax tlaħħaq mat-tarbija u mat-tifel tagħha l-kbil. Jien eventwalment mort fuq dat-tifel, kellimtu, saqsejtu x'ismu, għamiltlu high five b'idejja, wara nnaqtu u minn dwar nnaqtu u jisub tal-mod li rani bħala safe u bat appoġġina bil-qiegħda għadna nlabu flimkien, nagħmlu l-ċajta u nitqu u qabel ma telaq tajtu beġ ta' pulizija. Fej eventwalment tat-tifel imbagħad se timmaġina wiċċu x'intajtu l-beġ beda jxejjilli u jbusni u baqa' jxejjel sakemm telaq.